L-Awtorità għall-Użu Responsabbli tal-Kannabis Lokali (ARUC) fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg laqgħet rappreżentanti minn pajjiżi mill-Unjoni Ewropea fit-tieni konsultazzjoni ministerjali dwar ir-regolamentazzjoni legali tal-kannabis għall-użu mhux mediku jew xjentifiku fl-Unjoni Ewropea. L-ARUC twaqfet biex tistabbilixxi u tirregola sistema effiċjenti u effettiva li tiżgura l-użu tal-kannabis għal finijiet li mhumiex mediċi u xjentifiċi. Fil-laqgħa ġie rrimarkat kif inhu inkwetanti li kull sena eluf ta' ċittadini fl-Unjoni Ewropea jaffaċċjaw konsegwenzi soċjali u legali kbar minħabba użu, konsum, tkabbir u anke tqassim ta' pjanti tal-kannabis. Il-Gvern ta' Malta ħadd deċiżjoni biex jipprioritizza s-saħħa tal-pubbliku f'bidla leġislattiva li se tqarreb lil pajjiżna u pajjiżi oħrajn f'moviment li jipprioritizza d-drittijiet umani u s-saħħa tal-pubbliku fil-qasam tar-riforma tad-droga. In an unprecedented approach, we are taking control of a psychoactive substance monopolized by unscrupulous criminal organizations. And furthermore, we are also well equipped to address discrimination and adopt reparative justice tools for the benefit of the whole of society. Buttigieg stqarret li permezz ta' din il-konsultazzjoni tittama li ssir riżoluzzjoni fid-demokrazija, drittijiet umani u anke ġustizzja soċjali. Il-Gvern Ġermaniż diġà approva abbozz ta' liġi bbażat fuq il-liġi Maltija tal-2021 dwar il-possess f'ammonti żgħar ta' kannabis għall-użu responsabbli.